Dan hu budget fid-direzzjoni tajba fis-sens li qed jimmira biex inaqqas il-budget deficit pjaga li ssila magħna għal 17-il sena u llum aħna għandna l-instructions ċara mill-Unjoni Ewropea biex nfittxu nsibu tarf tagħha. U wkoll jimmira lejn it-tkattir ekonomiku, ħaġa li aħna għandna bżonna l-ewwel net jekk iridu l-budget deficit ratio jonqos, imma wkoll għax għandna bżonnu biex isostni l-ekonomija tagħna. Xort imma f'dan il-budget għandna żieda ta' 7.4% f'dik li nefqa pubblika, illi fortunatament paċuta mill-fatt li qed tiżdied ukoll il-budget kapitali. Għandna bżonn li jkun hemm budget kapitali ikbar milli kien hemm u nisperaw li din is-sena dak il-budget kapitali jintefaq kollox. Is-sena l-oħra minn 440,000 intefaq biss 303,000. Aħna wkoll sodisfatti li waħda mit-talbiet prinċipali tagħna li sal-ġimgħa ma kienitx hemm inkluża fil-budget illum qiegħda inkluża fil-budget u li dik hija loan guarantee scheme lin-negozji żgħar lill-intrapriżi żgħar li ħadmu sa 20 ruħ u dik mhux biss biex tgħinhom biex jespandu imma wkoll fi problemi kbar li għandhom bħalissa ta' cash flow.